Min Birkirkara sa Santa Venera minħal Qormi sa Ħażebbuġ, mill-Gargur sa Ħalluqa, diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż fl-aħħar jiem intlaqtu minn qtuħ regolari fil-provvista tal-enerġija, fejn f'xi każijiet il-problemi damu jikkaxkru għal aktar minn 24 siegħa, dan b'detriment tal-familji u l-anzjani li qattaw sigħat sħaħ fi sħana tremenda, filwaqt li kellhom jarmu ħafna ikel li kellhom maħżun fil-friġis tagħhom. Ħaddiema tal-Enemalta qalulna li l-management qed iwaħħal fil-pressjoni kbira li qed ikun hemm fuq in-netwerk tal-elettriku, filwaqt li qed jgħidu li f'dawn il-jiem kien hemm domanda rekord għall-enerġija minħabba t-temperaturi li laħqu 37 grad. Fil-bidu ta' din is-sena Net News kien irrapporta fid-dettall dwar noqqasijiet fid-distribuzzjoni tal-elettriku f'numru ta' nħawi madwar Malta u Għawdex, fosthom fil-Belt Valletta, l-Marsa, l-Imqabba, l-Imġar, il-Gargur, Għajnsielem ta' Sannat u San Lawrenz. It-tuħ ta' dawl jew provvista baxxa ferm illi kienet qed tħalli effett ħażin fuq l-appliances tad-dar u tkisser ir-rutina ta' kuljum tal-familji. Fi ġranet partikolari f'ċertu waqtiet l-elettriku kien jitlaq saħansitra 6 darbiet, buħud qabel joħorġu minn djarhom kienu qed jispiċċaw jitfgħu l-appliances biex żgur jekk jitlaq id-dawl ma ssirx ħsara. U meta n-nies kienu jċemplu lill-Enemalta, il-management ftit li xejn ikollu risposta xjati u wara li jibgħatu l-ħaddiema jiċċekkjaw il-problema xorta waħda kienet tibqa' tippersisti. Fl-aħħar xhur il-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli baqgħet tisħaq il-Gvern naqqas il-qtuħ tal-elettriku, iżda fl-istess nifs tammetti li hemm sitwazzjonijiet fejn fi kliema hemm vulnerabbiltajiet. Dan il-kliem intqal f'Awwissu tas-sena li għaddiet. U sal-lum jidher li l-familji għadhom ibatu minn dawn il-vulnerabbiltajiet u minn qtuħ regolari fil-provvista tad-dawl.